Diversi presepisti Maltin qed jikkonkludu x-xogħol tagħhom fuq presepi li se jkunu qed jikkompetu biex numru minnhom jiġu esebiti b'mod permanenti fl-Istati Uniti. Din l-inizjattiva ilha tittella mill-2020 meta l-Museum of the Bible f'Washington beda jikkomunika mad-Direttorat tal-Kultura fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali fejn dik is-sena telgħu 10 presepi li minħabba l-pandemija inġibu lura s-sena l-oħra. B'hekk din mhix l-ewwel darba li t-talent lokali se jiġi esebit f'dan il-mużew. Madankollu din is-sena, b'differenza għal snin preċedenti, il-presepi Maltin se jinxtraw minn dan il-mużew biex jiġu esebiti b'mod permanenti, bil-qliħ kollu jmur għand il-presepist li tiegħu ikun intażel il-presepju. Kru ta' dan l-istazzjon żar il-post fejn il-presepisti qegħdin jagħmlu l-aħħar irtokki fuq il-presepji rispettivi tagħhom qabel bord tal-ġudikazzjoni jażel dawk li se jitilgħu biex ipaxxu l-għajnejn fl-Istati Uniti. Tkellimna ma' koordinatur tad-Direttorat tal-Kultura Emanuel Vella li magħna rrakkonta laqgħa li kellu mal-kap eżekuttiv tal-Mużew Amerikan li wera x-xewqa biex il-presepji esebiti jkunu fuq stil tradizzjonali Maltin. Illi nkelli meeting mal-raġajt f'Diċembru u ġjara il-presepju min-naħa tas-CEO tal-Museum of the Bible. Mekra l-presepju Malti u darba għamilli enfasi illi jrid presepju Malti, presepju tradizzjonali Malti kif nafuh aħna. Kompla jispjega kif minħabba l-ġar tal-presepi dawn kellhom limitu fuq id-daqs li ma setax jaqbes il-160 ċentimetru. Font simili iżda l-presepju mbagħad ikollu jinqasam biex jinġar. U għannota wkoll il-konkurrenza b'saħħitha tal-presepisti u l-istatwarji Maltin li wieġbu għal din is-sejħa li ħarġet f'Jannar li għadda. Fil-bidu kien hemm kwantità kellna ma' 28 parteċipanti ġifieri. Imma mbagħad bdew jaqgħu naqa' minn kellu l-festa minna u spiċċajna bdew il-presepi li qegħdin naraw illum. Intant il-kollaborazzjoni bejn dan il-mużew u pajjiżna kompleta kif l-istess mużew tella dokumentarju dwar il-presepju Malti li se jixxandar l-ewwel darba fix-xhur li ġejjin fl-Istati Uniti bilan li jkompli jitfa' dawl fuq tradizzjoni tal-presepju Malti. Min-naħa tal-Museum of the Bible qabdu kumpanija tal-filming hemmhekk u għamilna footage ta' sija kważi sija u nofs rigward The Maltese Nativity Crib ġew Malta, għamilna ġimgħa niffilmjaw l-istorja tal-presepju ġifieri letteralment morna għal żmien Dun George bdejna minn hemmhekk sal-presepji li qegħdin jiġu esebiti hemmhekk.